madwar id-dinja kollha. L-Ewropa u d-dinja kollha qed tidħol dik li qed jgħidula pandemic fatigue, jiġifieri li ħafna mill-ċittadini qegħdin iħossu li xebgħu b'din is-sitwazzjoni u l-livell ta' kooperazzjoni f'ħafna pajjiżi naqas. Jiena nifhem li kieku din hija sitwazzjoni li ħadtu xi 10 snin, nifhem li wieħed jgħid nista' nagħmel 10 snin hekk aħna taqbad u taqbadni u tgħaddi. Però jiena għandi fiduċja u sitwazzjonijiet u l-informazzjoni li għandna hekk qed tindika illi il-vaċċin għall coronavirus hemm possibilità qawwija illi jasal fix-xhur li ġejjin u li anke b'arranġamenti li rnexxilna nagħmlu aħna f'Malta tkun mhux wieħed l-ewwel pajjiż mal-pajjiż l-oħra li ħadd jirċievi dan il-vaċċin biex bekk nkunu nistgħu nibdu nlaqmu ħafna nies. Ġifieri jiena l-appell tiegħi hu li l-pubbliku jagħmel l-aħħar sforz mhix qed nitolbu snin ta' dawn l-isforzi, imma hija issa ġej il-miliet nagħmlu l-aħħar sforz biex kif fil-bidu tas-sena d-dieħla Alla jrid. Jekk kollox imur kif huwa ppjanat. Il-vaċċin ikun available nkunu nistgħu nibdu nlaqmu n-nies u ngħaddu minn din il-kwestjoni.